Il-ħadd beda l-proċess għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista skont il-proċeduri kif elenkati fl-Istatut tal-Partit Nazzjonalista. Dawk favur, dawk kontra, astensjonijiet, il-mozzjoni hija approvata u għaldaqstant issa l-proċess tal-elezzjoni jgħaddi fidejn il-Kummissjoni Elettorali. Il-Kunsill Ġenerali infetaħ mill-President tal-istess Kunsill id-Deputat Mark Anthony Sammut fejn spjega kif issa ħareġ l-avviż ta' dikjarazzjoni ta' interess għal dawk li jridu jikkontestaw għal karga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista u appella lill kunsillieri kollha tal-Partit Nazzjonalista sabiex jipparteċipaw f'dan il-proċess importanti. Mark Anthony Sammut saħaq li huwa importanti li matul dan il-proċess kulħadd jaraf jagħmel pass ta' umiltà, iħares lejh innifsu u qal jekk dan kollu jsir b'mod ġust jinsab fiduċjuż inkunu nistgħu nibnu futur sabiħ għall-Partit Nazzjonalista u għal pajjiżna. Min-naħa tiegħu iċ-Chairperson tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista Peter Fenech qal li l-qofol ta' kull demokrazija hija l-partiċipazzjoni ta' kull individwu li jeżerċita id-dritt tal-vot tiegħu. Peter Fenech qal li l-perjodu ta' sottomissjonijiet ta' nomini se jibqa' miftuħ għal 7 ijiem wara jsir il-proċess ta' verifika ta' due diligence mill-Kummissjoni kandidati immexxija minn Colin Brown. Imbagħad dawk li jiġu verifikati fil-pożittiv ikollhom l-opportunità li jitfgħu in-nomina tagħhom u jittieħed il-vot jew fil-Kunsill Ġenerali jew inkella fil-Konvenzjoni Ġenerali skont l-ammont ta' kandidati li jikkontestaw. Kif jindika l-istatut f'każ ta' kandidat wieħed il-vot jittieħed fil-Kunsill Ġenerali. F'każ ta' żewġ kandidati il-vot jittieħed fil-Konvenzjoni Ġenerali tat-Tesserati u f'każ ta' 3 kandidati jew aktar l-ewwel jittieħed vot fil-Kunsill Ġenerali sabiex l-aktar żewġ kandidati li jġibu voti imbagħad jitressqu għal vot quddiem il-Konvenzjoni Ġenerali. Huwa żied jgħid li dan il-proċess kollu se jkun wieħed trasparenti u ħeġġeġ lil kulħadd sabiex jipparteċipa f'din l-elezzjoni. Fid-diskors tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino qal li dan il-proċess mhux biss irid iwassal elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista imma għandu jkun wieħed ta' riflessjoni fejn fih naraw x'inhi triq il quddiem għal dan il-partit. Qal li l-kol kemm aħna nemmnu li pajjiżna jixraqlu aħjar u li għandna obbligu lejn pajjiżna li nagħtu l-kontribut tagħna sabiex pajjiżna ikollu l-aħjar. Is-Segretarju Ġenerali qal li dan huwa żmien fejn kull deċiżjoni li tittieħed trid tkun ispirata biss mill-aħjar interess tal-Partit Nazzjonalista. Malta għandha bżonn Partit Nazzjonalista b'saħħtu. Dan huwa żmien ta' riflessjoni fejn kull min għandu għall-qalbu il-Partit Nazzjonalista qed jaħseb seta sar aħjar u min issa x'jista' jsir aħjar biex il-partit ikompli jissaħħaħ u biex il-futur ta' dan il-partit iva ikun aħjar. U enfasizza l-importanza li jkun hemm diskussjoni sinċira dwar il-futur tal-partit u l-istrutturi tiegħu, kif dawn jistgħu jsiru iktar effiċjenti u li verament ikunu jistgħu jaqdu dmirrijietom lejn il-partit u lejn pajjiżna. Dan huwa mument li nistgħu nużawh sabiex nibnu mill-ġdid il-pedamenti ta' dan il-partit. U naraw kif nibnu mill-ġdid u nimxu l-qudiem flimkien. Jew nistgħu nużawh biex niġġieldu bejnietna fuq it-titli, siġġijiet u karigi. L-istorja qatt tiġġudikana dwar x'nagħmlu x'ma nagħmlux f'dan iż-żmien il-ġimgħat u x-xhur li għandna qudiemna f'dan iż-żmien partikolari. M'hemm l-ebda dubju li l-istorja ħadd tiġġudikana fuq dak li nagħmlu. Jekk dan iż-żmien nużawh mod ħażin, ċertament li l-istorja ħadd kif tiġġudikana bl-iktar mod mhux sabiħ. L-għażla f'idejna. Marija Franca Lanza, Annet News.